Aktar persuni resqu l-qudiem u talbu l-għajnuna brabta ma' kundizzjonijiet ta' saħħa mentali permezz tal-linja 1770. Skont tweġiba parlamentari illi ta' id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearne, l-ammont ta' persuni li f'Mejju li għadda użaw dan is-servizz jott il-138, 14 il-persuna anqas mill-152 li jużaw is-servizz f'April xahar qabel. Fl-istess ħin, 48 persuna kienu talbu għall-għajnuna tul Marzu, iż-żmien fejn il-pandemija COVID-19 li trasa għall-ewwel darba f'Malta. Il-Kap tal-Psikatrija fl-isptar Monte Karmeli Anton Grech spjega illi kif imbassar aktar persuni talbu għall-għajnuna psikjatrika jew psikoloġika fi żmien il-pandemija. L-effett speċjalment ta' social isolation li n-nies ma setgħux jitkellmu ma' sħabhom, etc. Beda jħalli effett psikoloġiku. Mbagħad f'daqqa waħda rajna id-domanda għall-għajnuna tiżdied għax ħafna nies bdew ibatu minn ansjetà, kemm nies li qatt ma batew minn problemi ta' saħħa mentali u bdew ibatu speċjalment minn ansjetà. Il-professjonisti fil-qasam assistew ukoll għal każijiet aktar speċifiċi ta' saħħa mentali. Però fenomenu ieħor li rajna huwa li nies li kienu kellhom episodja fil-passat, kienu ilhom tajbin u dan kien li reġa' tilef il-bilanċ u reġgħu bdew ibatu dak li ngħidulu relapse, il-kundizzjoni terġa' titfaċċa. Min iċempel fuq 1770 jingħata gwida skont is-servizzi li verament għandu bżonn, fosthom billi jkun riferut fl-isptar Monte Karmeli jew fid-Dipartiment tal-Psikoloġija fl-isptar Mater Dei. Il-biċċa l-kbira tal-persuni li f'Mejju talbu l-għajnuna intbagħtu l-isptar Mater Dei għal aktar kura mit-tobba tal-familja. Kemm jista' jkun il-clinics tagħna qed nagħmluhom f'ambjent ta' primary health care ngħidulu, ġifri fejn hemm tobba tal-familja għax nemmlu li hemm dak li ngħidulu integrated approach li jistgħu jgħinu ħafna. U il-sors prinċipali tar-referrals lejn is-servizzi tas-saħħa mentali huma t-tobba tal-familja, ġifieri huma naħdmu hand in hand ħafna. Dr. Grech qal ukoll li professjonisti fil-qasam bassru żieda sostanzjali fit-talbiet tal-għajnuna u hemm biżżejjed riżorsi biex is-servizz jingħata b'mod xieraq lil kulħadd. Konvint li qegħdin naħdmu ħafna sabiex dawn in-nies ngħinuhom u qegħdin ngħinuhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.